Fil-konfront bejn żewġ timijiet tal-Premier kienu Santa Lucia li eliminaw lis-Sliema Wanderers bl-iskor ta' 2-2. Wara 7 minuti l-ob Jean-Pierre Farrugia kompla lejn Juri Ciżotti iżda dam minn taħt il-lasta x-xutja barra. Fis-26 minuta free kick li nata minn Kevin Ante Rosario u d-daqqa ta' ras mill-viċin ta' Rej Tachikawa tgħaddi ftit barra. Minuta qabel tmiem l-ewwel taqsima azzjoni personali ta' Kevin Ante Rosero li baqa' javanza fuq il-lemin, però x-xut finali tiegħu ġie mblukkat mill-goalkeeper Elizej. Fil-55 minuta is-Saints fetħu l-iskor. Meta minn free kick ta' Kevin Ante Rosero ġie devjat minn difensur Sliemiż, bil-ballun biddel id-direzzjoni u spiċċa fix-xibka Sliemiża. Ftit wara cross ta' Rej Tachikawa u t-tentattiv ta' Diego Segura ġim dawar f'corner mill-goalkeeper ta' Sliema. Fit-80 minuta free kick ta' Camillo Escobar u d-daqqa ta' ras insidjuża ta' Tachikawa tispiċċa ftit barra mill-lasta Sliemiża. 5 minuti minn tmiem il-partita xutt angulat ta' Kevin Ante Rosero u l-goalkeeper Elizej dawar f'corner. 7 minuta wara Sliema sfaw Basharti players meta tkeċċa Kerċo għal-faw li għamel fuq Rosero. Fid-9 minuta Santa Lucia ċertaw il-kwalifikazzjoni għarawd li jmiss, meta l-free kick ta' David Mendoza ġie devjat għal-darbohra mid-diviża Sliemiża bil-ballun jispiċċa wara il-goalkeeper Elizej. Riżultat finali Sliema Wanderers 2, Santa Lucia 2, referi tal-partita Filip Farrugia.